Il-ħamis war nofsinhar, il-Qorti tal-Appell Kriminali ssib li l-kandidat Laburista Cyrus Engerer ħati li xerret ritratti pornografiċi tal-ex partner tiegħu ma' persuni oħrajn biex ipattijielu tal-li telqu u javvelih ma' sħabu u anke ma' min ħadmu. L-istess qorti tagħti sentenza sospiża ta' 2 snin ħabs lil Cyrus Engerer. 24 siegħa wara, il-ġimgħa filgħaxija, Cyrus Engerer jingħata merħba ta' eroj mill-Prim Ministru Joseph Muscat waqt attività tal-Partit Laburista fl-Imqabba. Attività li kienet indirizzata biss minn Muscat u minn Engerer stess l-għada li ngħata is-sentenza mill-qorti. Kuntrarju għal dak li stennew ħafna jiġifieri li Muscat jieħu passi kontra Engerer wara dak li ġie żvelat fil-qorti, Muscat għannaq l-Engerer u qallu li postu kien għadu u jibqa' fil-Partit Laburista. Cyrus ngħidlu postok u jibqa' u għadu. Kemm Muscat kif ukoll Engerer ikkonfermaw li minkejja d-deċiżjoni tal-qorti, Muscat ma talabx lil Engerer biex jirtira l-kandidatura tiegħu. Iżda kien Engerer għażla tiegħu li jirtira mit-tellieqa. Minkejja li ħalla l-għażla f'idejja jekk nikkontestax jew le, u ta' dan nirringrazzja ħafna tal-fiduċja tiegħek. Ħallejt f'idejk. U ħallejt f'idejk għax konċert illi ħadieħu d-deċiżjoni it-tajba x'tallimt nafek u ħatta d-deċiżjoni t-tajba. Skont Muscat, l-għada li Cyrus Engerer instab ħati mill-qorti li xerret materjal pornografiku, l-eks kandidat Laburista qal biss dak li ħaseb. Għaliex, x'għamel Cyrus? Qal dak li jaħseb. Dak kien id-dnub tiegħu. Fi kliem Muscat, Cyrus Engerer huwa wieħed mis-soldati tal-azzar tal-Partit Laburista. Tamdu bħala soldat tal-azzar ġdid li fil-moment tal-prova kien hemmhekk, baqa' hemmhekk, ħajib hemmhekk, dak li jagħmel, dak li qal wera. Illi issa jekk qatt kien hemm min jaħseb illi hemm xi differenza bejn l-antiki u l-ġodda, dik tħassret darba l dejjem. Minkejja l-instab ħati mill-Qorti tal-Appell Kriminali, Cyrus Engerer xorta se jibqa' involut fil-Partit Laburista u se jibqa' jaħdem biex jikkonvinċi lin-nies jivvotaw lill-partit tiegħu. Bruħi u ġismi kollu naħdem bħalma għamilt sena ilu ħalli dan se nkompli nagħmlu għaliex nemmen f'Joseph Muscat, nemmen fil-Partit Laburista. Dan għaliex fi kliem Engerer hu għandu l-istess viżjoni ta' Muscat. Għandi l-istess viżjoni bħal dak illi għandu l-mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Fil-fatt anke Muscat ikkonferma li hu u Engerer għandhom l-istess valuri u ideali. Dak li jaqdu huma l-ideali u l-valuri. Il-ħabib tiegħi sieħbi Cyrus, illum qed nitkellmu dwar seħibna. Kienu fost oħrajn li lini konvinċini fuq ħafna affarijiet. Fid-diskors tiegħu li intemm bl-ajjat ta' Cyrus Joseph Muscat spjega kif hu Cyrus Engerer huma familja waħda. Għadna miegħu, nibqgħu miegħu ħaġa waħda, solidarjetà sħiħa, familja waħda, moviment wieħed. Kif sajtu segwu f'dan is-servizz minkejja li l-attività tal-Partit Laburista fl-Imqabba kienet imdawra mal-eks kandidat Laburista Cyrus Engerer, il-kameras ta' Net Television ma tħallewx jiffilmjaw id-diskors ta' Engerer li qajjem kommozzjoni kbira fost dawk preżenti.